Fit-twim din il-ġimgħa se jitħallas l-ewwel minn żewġ pagamenti tal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Dan il-benefiċċju ntiż biex flimkien ma' sussidi fuq il-prezzijiet tal-enerġija u taċ-ċereali ikompli jagħti sostenni l-eluf ta' familji quddiem l-isfida tal-inflazzjoni. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Fadson f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu fejn tenna li din il-ġimgħa ftit aktar minn 97,000 familja se jitħallsu l-ewwel minn żewġ pagamenti tal-benefiċċju għall-2025. F'waqt li kien magħruf li l-għod tal-ħajja jolqod mod aktar qawwi lil familji bidħul taħt il-medja nazzjonali bħal pensjonanti u dawk fuq il-benefiċċji soċjali, ma kienet tittieħed ebda azzjoni speċifika f'dan ir-rigward sa 3 snin ilu. Dan inbidel bit-twaqqif tal-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja fil-bidu tat-tielet leġislatura ta' Gvern Laburista. Bil-mekkaniżmu ġdid, il-familji bidħul taħt il-medja nazzjonali sar jieħdu wkoll il-benefiċċju addizzjonali tal-għoli tal-ħajja minn barra s-sieta normali tal-kola. Għall-2025 dan se jfisser 50 miljun aktar fil-bwiet ta' dawn il-familji. Aħna nibqgħu gvern bruħ soċjali qawwija, bruħ soċjali li anke urejna bil-provi jekk inħares li s-sena għaddiet iktar minn kwart tan-nefqa totali għaddiet minn dan il-qasam soċjali. Dan huwa pagament ieħor li qegħdin nagħmlu pagament ieħor bil-qudiem, pagament 24 miljun euro li bih se ntejbu l-kwalità tal-ħajja mhux biss ta' dawk li qegħdin fil-faxxa t'isfel imma anke ta' dawk li qegħdin fil-faxxa tan-nofs. Dan huwa gvern kommess illi jagħti kwalità ta' ħajja aħjar il-poplu Malti u għawx ikollu kemm hu. Minħati għaw segretarju permanenti fl-istess Ministeru Mark Musu għall il-mekkaniżmu iqis żewġ fatturi biex jiddetermina ħlas il-familji dak ta' dħul tagħhom jew tal-individwu mqabbel mal-livelli ta' 60% tal-medjan nazzjonali ekwivalentizzat u n-numru ta' persuni fl-istess familja. Id-dħul tal-familja jew tal-individwu li qed jitqies din id-darba u dak tal-2023 skont id-dħul irreġistrat mid-Dipartiment tat-Taxxi wara tnaqqis tal-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali u tat-taxxa. Allura aktar ma dħul ikun baxx il-benefiċċju li tħallas se jkun ogħla. L-istess fil-każ tad-daqs tal-familja, akbar mill-familja, aktar se jkun il-benefiċċju li jvarja bejn 145 euro u 1,500 euro fis-sena. Dawk li jgawdu mill-benefiċċju jvarja minn persuna waħedha li ma ddaħħalx iżjed minn 18,940 euro sa familja ta' 5 persuni u aktar li dħul tagħhom jaqbis il-50,000 euro. Dawn jirreferu għall-ewwel 6 xhur tas-sena d-dieħla, ġifieri qed nagħmlu tal-pagament bil-qudiem kif dejjem nagħmlu, ikun jonqos imbagħad li jsir pagament ieħor f'nofs is-sena d-dieħla, allura qed nistmaw illi b'kollox l-investiment li ħajsir fuq dan il-benefiċċju ħajkun qiegħed jilħaq hekk mhux jaqbes il-50 miljun euro. Din hija għajnuna li hija ntiża biex tagħti sostenn addizzjonali lill-familji biex jilħqu aħjar mal-isfida tal-inflazzjoni. Tamir ifakkar li fit-tmiem il-ġimgħa l-oħra mal-41,000 familja wkoll irċevew l-ewwel pagament dovut fi Children's Allowance għal-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla. Tali pagament jinkludi żieda rekord ta' 250 euro għal kull wild li tħabbret fil-ħar budget. Dan ifisser fuq medda ta' ġimgħa l-familji bit-tfal u l-pensjonanti fuq l-inqas dħul se jkun ħadu ma' 38 miljun addizzjonali f'għajnuna mill-Gvern. Skont id-draft budgetary plan ippreżentat lill-Kummissjoni Ewropea, il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela għamel stima li l-benefiċċju addizzjonali moti fil-budget preċedenti u żieda fiċ-Children's Allowance waslu għal tnaqqis ta' kważi punt perċentwali fir-rata ta' dawk f'riskju ta' faqar f'pajjiżna. Dan ifisser il wieħed minn kull 20 persuna f'tali riskju tejbu s-sitwazzjoni tagħhom grazzi għal dawn iż-żewġ miżuri biss. Minħabba li l-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja s-sena d-dieħla se jerġa' jkun aktar ġenerus u ngħatat minn ġdid żieda rekord fi Children's Allowance, allura hu mistenni li diversi familji oħrajn jonqsu mir-riskju tal-faqar. B'hekk fuq meta ta' sentejn wieħed minn kull 10 persuni ma jibqgħux iżjed f'sitwazzjoni ta' riskju ta' faqar.